Mara ta' 47 sena ġiet illiberata bil-kundizzjoni li ma twettaqx reat ieħor fi żmien 3 snin mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek. Dan wara li ammettiet frodi fil-konfront ta' persuna oħra li ma' profitt li dawret għaliha b'mod illegali kien ta' ftit aktar minn 3,000 euro. Graziella Farrugia ammettiet li fil-25 ta' Lulju li għadda u fix-xhur ta' qabel dawret bi profitt għaliha somma flus għad-dannu ta' diversi persuni u entitajiet oħra li ma somma ġiet fdata lilha għal xi servizz jew kariga. Il-vittma f'dan il-każ iddikjara li llum huwa tbaqalu jħu somma ta' kważi 3,200 euro. Il-qorti qalet li wara li semmet is-sottomissjonijiet magħmula mill-prosekuzzjoni u mid-difiża dwar il-pjena fuq ammissjoni bikrija ta' Farrugia qiset ukoll il-kondotta tajba tagħha. Il-vittma ddikjara li hu ma għandu l-ebda interess fil-pjena kemm il-darba jitħallas dak dovut lilu. B'hekk il-qorti ddeċidiet li tillibera bil-kundizzjoni li ma twettaqx reat ieħor fi żmien 3 snin. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Alfredo Manġon.